Għat-tieni ġimgħa konsekuttiva, il-Gazzetta tal-General Workers Union it-Torċa qiegħda terġa' tagħmel referenza għan nuqqas ta' għajnuna li qed tingħata lil dawk li jinsabu bi problemi kbar finanzjarji. Speċifikament dawk li sansitra jinsabu fil-periklu li jitilfu is-saqaf li għandhom fuq rashom. Ġimgħa ilu kienet l-istess gazzetta li rapportat li kien hemm żieda ta' 13% fl-ammont ta' nies li qed jorqdu barra fit-toroq u qalet li dan in-numru mistenni jiżdied fix-xhur li ġejjin. Aktar kmieni din il-ġimgħa NetNews tkellem ma' Anthony Camilleri, il-kap eżekuttiv tal-YMCA, fejn spjegalna s-sitwazzjoni gravi li jinsabu fiha ċentri bħal dawk tal-YMCA li joffru lil ken lil dawk li m'għandhomx saqaf. L-inflazzjoni fejn jidħol iż-żidiet fil-prezzijiet tal-ħajja ta' kuljum. Fil-Gazzetta tal-Ħadd it-Torċa inkonfermat dak li rrapporta NetNews. Fl-analiżi tagħha, il-Gazzetta tal-General Workers Union ħadet il-kummenti ta' Anthony Camilleri kif ukoll tkellmet ma' qatt ta' persuni li sabu ruħhom f'din is-sitwazzjoni prekarja. Fost dawk li tkellmu kien hemm min qal li jinsab fi stat id-disprat. Uħud qalu li qed iħossu li qed joqorbilhom iż-żmien fejn se jkollhom jippakkjaw ħejjiġhom mill-post fejn qegħdin joqogħdu u jmorru jorqdu fil-karozza tagħhom. Skont il-Gazzetta it-Torċa, din is-sitwazzjoni hija kkawżata miż-żieda fil-prezzijiet tal-appartamenti madwar pajjiżna. Madankollu fl-artiklu hemm referenza wkoll għall-għoli tal-ħajja li qiegħda tkompli tpoġġi pressjonijiet kbar fuq il-bwiet tal-poplu Malti. Kuljum qegħdin nintaqgħu ma' nies li mhumiex qegħdin ilaħħqu mal-prezzijiet tal-ikel, kuljum qegħdin nintaqgħu ma' nies li laqas għandhom biex jistgħu jixorbu tazza ilma, kif ukoll qed nintaqgħu ma' nies li huwa fenomenu ġdid illi ma jistgħux jixtru il-mediċini li jkollhom bżonn. Jurgen Xerri għal NetNews.